Simon Busuttil kien serva bħala konsulent ta' diversi ministri nazzjonalisti fuq l-Unjoni Ewropea, sakemm fl-1999 huwa nħatar bħala il-kap taċ-Ċentru ta' Informazzjoni ta' Malta u l-Unjoni Ewropea magħruf bħala l-MIC. Kien l-eks Prim Ministru Edi Fenekadami illi ħatar lil Busuttil f'din il-kariga mingħajr sejħa għall-applikazzjoni. Iżda minkejja dan illum il-ġurnata 14 il-sena wara, Simon Busuttil bħala kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jitkaża illi l-Gvern ħatar lil Mart il-Ministru Konrad Mizzi bħala envoj tal-Gvern għas-suq Asjatiku. Il-Prim Ministru Joseph Muscat l-erba' filgħaxija fil-Parlament sostna li jekk il-kap tal-Oppożizzjoni jippretendi li għandhom isiru sejħiet għall-applikazzjonijiet, allura Simon Busuttil għandu jemmen hekk dejjem. Kien hawn illi il-Prim Ministru fakkar kif Simon Busuttil inħatar bħala kap ta' entità tal-Gvern direttament mill-Prim Ministru ta' dak iż-żmien. U kien ġie appuntat mingħajr sejħa għal applications bħala kap tal-MIC. Kien ġie appuntat mingħajr sejħa l-applikazzjonijiet. Deċiżjoni tal-Prim Ministru ta' dak iż-żmien, deċiżjoni tal-Kabinett, u ma qalx le uħorġu sejħa l-applikazzjonijiet. Għax il-prinċipju tant kemm ħarqetu qalbu nimmaġina dejjem kienet miegħu. Il-Prim Ministru hawnhekk żvela kif Simon Busuttil meta ħal ħatra diretta bħala kap tal-MIC kien itħallas salarju li huwa id-doppju ta' skala wieħed fiċ-ċivil. Illi l-kap tal-Oppożizzjoni meta ħal ħatra diretta mingħajr call for applications, li fil-lum għandna l-iskali kif qed jitħallas. Dak iż-żmien kien jitħallas id-doppju ta' kemm kienet skala wieħed ta' ċivil. Joseph Muscat żvela wkoll li wara li spiċċa minn kap tal-MIC, Simon Busuttil inżamm bħala konsulent tal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin b'salarju ieħor fenomenali. Nista' nsemmilu wkoll li wara spiċċa mill-kariga baqa' jieħu konsulenza mal-Ministeru tal-Affarijiet Barranin b'erbensija kull xahar jieħu 15,000 euro. Ma ġara xejn, għandu dritt, mhux qed ma għandux dritt. Mela ma kellux dritt il-Prim Ministru ta' qabli li appuntaħlek kellu fiduċja fih. Well and good. Immissa allura jien m'għandix id-dritt fuq persuna ta' kapaċità nappunta. Kien hawn illi il-Prim Ministru qal l-Oppożizzjoni tuża kejl doppju u dan inaqqas il-kredibilità tagħha. Double standard. Totalment double standards li fil-ferma tiegħi qed jarqu l-kredibilità tal-Oppożizzjoni, ma dik affarijiet tal-Oppożizzjoni. Dwar is-salarju ta' Simon, il-Prim Ministru qal li din inħatret b'salarju bħal ta' ambaxxaturi oħra.